L-emendi fl-abbozz tal-liġi tal-midja u d-defamazzjoni intlaqa tajjeb mill-ġurnalisti u opinjonisti f'bosta midja f'pajjiżna. L-abbozz li se jiġi ppreżentat l-erba' li ġej fil-Parlament se jkun qed jelimina darba l dejjem il-libel kriminali. Josen Kassar, ġurnalista u opinjonista stabbilita, qalet dan l-abbozz jitfa' iżjed responsabilità fuq il-ġurnalist għax jagħti iżjed libertà tal-espressjoni. Ovvjament, inti iktar ma jkollok libertà, u l-libertà tal-kelma hija importanti f'pajjiż demokratiku, però il-libertà dejjem iġġor magħha responsabiltajiet. L-editur tas-sit elettroniku maltatoday.com Kert Sansone qal il-ġurnalist għandu dejjem ikun 100% ċert ta' dak li jkun se jikteb jew ixandar. U għalhekk dejjem il-ġurnalist dejjem għandu responsabilità li dak li qed jinvestiga, dak li qed jikteb dwaru ikun riċerkat, ikun skopra l-fatti fuq u jippreżenta l-affarijiet b'mod responsabbli. Il-professur George Cini huwa tal-istess fehma li dawn l-emendi minkejja li jagħtu iżjed libertà lill-istampa ser waslu sabiex awtomatikament tiżdied ir-responsabilità tal-ġurnalist. M'għandniex ngħidu stejjer għandhom dejjem jiġu sostanzjati minn sorsi li huma affidabbli għax inkellek inti tisma' innaf rumer xi ħaġa għaddejja u taqbad u tagħmilha fil-gazzetta dan tkun qed tabbuża jew kellha tiċċanzja li jsir dan. L-abbozz ta' liġi ntlaqa b'mod tajjeb ħafna mis-settur tal-istampa fejn fost oħrajn se jitneħħa darba l dejjem il-libel kriminali. Tant li wħud jgħidu li permezz ta' dan l-abbozz instemmet il-karba tal-ġurnalisti u l-kritika tagħhom għall-ewwel abbozz. Il-gvern sema il-kritika li kienet saritlu meta kien ħareġ l-ewwel abbozz. Niftakru li iktar kmieni dis-sena diġà kien hemm abbozz li kien bessibu jirriforma il-liġi tal-libel, il-liġi tal-medja. Kien hemm kritika qawwija minn diversi stakeholders. Din id-darba dan l-abbozz literalment kważi mibdul ħafna minn dik il-kritika ittieħdet on board. Miżura oħra f'dan l-abbozz li jintleqet tajjeb hija t-tneħħija u l-ifriżar tal-assi u l-flus tal-ġurnalisti. Il-liġi tissettja għal danni massimi għal-libelli baqgħu l-istess kif huma llum. Fl-ewwel abbozz li kien ippreżenta l-Gvern kien hemm ħsieb li daw jiġu rdupjati għal sa massimu ta' 20,000 euro. L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin kif ukoll il-Front kontra ċ-ċensura fi stqarrijiet separati sostnew li l-Gvern sema' u laqa' is-suġġerimenti tagħhom.